Imħabbar kodiċi ta' etika ġdid sabiex jirregola l-imġiba tal-membri parlamentari u biex jissaħħu r-regoli dwar trasparenza u konflitti ta' interess. Dawn huma fost l-emendi li tresqu mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fil-Kumitat tal-Standards fil-ħajja pubblika. Dawn l-emendi huma bbażati fuq u jieħdu konsiderazzjoni n-numru ta' rapporti li saru inkluż mill-OECD, mill-Uffiċċju tal-Kummissarju tal-Standards, imma kif ukoll mis-sedja nifisha mill-Speaker tal-Kamra u jirriflettu wkoll ċertu sitwazzjonijiet li żvolġew matul din il-leġislatura, imma wkoll ngħid jien anke fil-leġislaturi preċedenti u bihom irridu nassiguraw li nkomplu nollu l-standards dak għandu x'jaqsam ma' aspetti etiċi b'din id-darba li rigwardjaw lilna l-membri parlamentari. Il-proposti saħħu koll ir-regoli dwar id-dikjerazzjoni tal-assi u tal-interessi. Sa Marzu ta' kull sena, id-deputati għandhom jiddikjeraw mhux biss l-assi u dħul tagħhom, iżda wkoll proprjetà, investimenti, depożiti bankarji, muniti virtwali, self li għadu pendenti u wkoll assi intangibbli bħal drittijiet tal-awturi jew trademarks. Ir-reġistru għandu jinkludi wkoll karigi ta' diretturi jew pożizzjonijiet imħallsa u interessi professjonali jew ta' konsulenza li jistgħu jkunu marbuta ma' leġiżlazzjoni quddiem il-Parlament. Skont l-emendi proposti, dawn ir-reġistri għandhom ikunu miftuħa l-iskrutinju tal-pubbliku. Il-kodiċi jippreċiża wkoll ir-regoli dwar konflitti ta' interess. Meta deputati kollu interess professjonali jew finanzjarju marbut ma' suġġetti diskuss fil-Parlament, dan għandu jiġi ddikjarat qabel ma jsir vot fuq il-leġiżlazzjoni. Il-proposti jinkludu wkoll regoli aktar ċari dwar ir-rigali. Deputati m'għandhomx jaċċettaw rigali jew benefiċċji mingħand individwi jew kumpaniji li għandhom interess dirett jew indirett f'deċiżjonijiet jew liġijiet li jkunu qed jiġu diskussi fil-Parlament. Il-kodiċi jistipula wkoll li deputat ma jistax jaċċetta onorarji jew ħlasijiet għal diskorsi jew kitbiet marbuta mar-rwol parlamentari, ħlief fejn dawn ikunu konformi ma' prattika normali u trasparenti. L-emendi jintroduċu wkoll obbligu sabiex kull tentattiv ta' pressjoni, influenza jew korruzzjoni marbuta mal-ħidma parlamentari jiġi rapportat lill-Speaker jew lill-awtoritajiet kompetenti. Barra minn hekk, interessi li jistgħu joħolqu konflitt reali jew anke perċezzjoni ta' konflitt għandhom jiġu rapportati lis-Segretarju tal-Kabinett. Il-proposti jista' jridu jiġu approvati mill-Parlament permezz ta' riżoluzzjoni tal-Kamra tad-Deputati.